Frisk mill-Eurovision Song Contest Aiden ħabbar illi se jkun qed jagħmel kunċert ieħor bl-isem The Show 2026 fejn il-kantant se jkun qed ikanta d-diski kollha tal-album il-ġdid tiegħu Cowboys Don't Cry, kif ukoll diski li nieda aktar kmieni matul il-karriera tiegħu u li baqgħu tant maħbuba. Huwa l-unika kunċert tiegħi matul is-sena, matul din is-sena, huwa l-unika serata fejn in-nies jistgħu jiġu jgawdu il-mużika ġdida kollha, l-album il-ġdid u l-hits kollha tiegħi naħseb fik, Ritmu, Regina, Pupa, Juliet. The Show se inkludi disin ta' palk kompletament ġdid, fosthom esperjenza ġdida ta' żona innovattiva fejn dawk preżenti se jkunu jistgħu jgawdu esperjenza unika 360 degrees imdawrin bil-palk innifsu. Mhux hekk biss, ma' Net News Aiden żvela wkoll li dan il-kunċert se inkludi anka sorpriża. Jiena meta niġu għal mistiedna speċjali dejjem inħalli ftit sorpriżi. Għax inħoss li n-nies meta jkunu hemmhekk u f'daqqa waħda jitfaċċa xi ħadd illi ma jkunux qed jistennew jieħdu ħafna iżjed pjaċir. Fiż-żewġ edizzjonijiet passati ma kellix mistiedna speċjali, però dis-sena ħajkolli il-xi wħud kemm lokali kif ukoll internazzjonali, ġifieri insab veru eċitat. Il-kantant kellem ukoll dwar il-fatt li wassal lil Malta sal-finali tal-Eurovision bid-diska Bella li kienet tinkludi lirika bil-Malti. Kuntent u kburi li wassalt lil Malta sal-finali, tantek iktar kburi li wara 50 sena smajna l-lingwa Maltija fuq il-palk tal-Eurovision u dim dawk il-miljuni ta' nies, madwar 170 miljun. Ġifieri kuntent ħafna li ġiet esposta il-lingwa tagħna. Intant fl-aħħar jimgħid innied uffiċjalment il-kanzunetta l-ġdida tiegħu Men on the Moon, akkumpanjata minn video mużikali. Show se jsir fil-5 ta' Settembru fl-MFCC ta' Qali u mhu se jixxandar fuq l-ebda pjattaforma.